Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Gvern Laburista żied il-pensjonijiet, il-Children's Allowance ġab il-qatt fl-inqas livell storiku u qed jgħin lil kull minnu fil-bżonn b'inizjattivi fosthom bħal Carers Grant. Fid-dibattitu parlamentari fuq l-għoli tal-ħajja, Dr. Abela qal li meta kien fil-Gvern, il-Partit Nazzjonalista ħalla lil pensjonanti fil-friża u ma tawhomx il-kola. Il-Prim Ministru qal li f'dawn l-aħħar 11-il sena, il-Gvern mexxa ekonomija għan-nies u mhux blaks kif qal kien jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Sostna li fl-aħħar 5 snin dan il-Gvern kellu jiffaċċa l-ikbar sfidi bħal pandemija u l-inflazzjoni globali tal-prezzijiet. Spjega li matul il-pandemija l-Gvern ħallas il-pagi tal-ħaddiema, ħareġ is-suppliment tal-pagi fil-privat, naqqas il-prezz tal-fuel u għamel pjan ta' rkupru ekonomiku. Dr. Abela qal li fil-waqt li gvernijiet nazzjonalisti kienu jixxaħħu fuq il-benefiċċji soċjali u kienu intaxxaw il-paga minima nazzjonali, Gvern Laburista tal-aqwa żidiet fil-pensjonijiet. Il-Prim Ministru qal li dan il-Gvern daħar l-iskema stabilità minkejja li l-Oppożizzjoni kienet tajt biex ma jsirx intħil fis-suq liberu u fil-prezzijiet tal-ikel. Abela qal li waqt li taħt Gvern Nazzjonalista l-inflazzjoni tal-ikel kienet ta' 6%, f'Diċembru li għadda din kienet ta' 1.2%. Qal li taħt Gvern Nazzjonalista kien hawn 7600 persuna bla xogħol u 10% tal-poplu kienet jgħix f'ċaħda severa. Dr. Abela qal li fl-aħħar rapport annwali li l-Partit Nazzjonalista ippreżenta lill-Kummissjoni Elettorali wera li l-Partit Nazzjonalista kellu aktar minn €250,000 f'bololo taxxi li ħaddu mill-ħaddiema tagħhom. Qal li b'dak li wettaq il-Gvern anke permezz tal-aħħar budget il-ħaddiem imur ħafna aħjar mill-proposta tal-Oppożizzjoni biex il-kollha ma tiġix intaxxata. Taf kemm kien jiffranka b'dil-miżura li tipproponi inti ġenitur li għandu il-paga medja €68 fis-sena. Bit-tax cut li daħħalna aħna taf kemm jiffranka ġenitur bil-paga medja €650, kważi 10 darbiet iżjed. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li dan hu gvern li jħalli lin-nies jowmu waħedhom. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li wara 5 snin ta' deċiżjonijiet żbaljati tal-Prim Ministru li qal affettwaw lil kulħadd, il-pajjiż qed jara splużjoni fil-prezzijiet tal-iktar prodotti bażiċi. Bernard Grech qal li fuq kollox kien hemm żieda fil-prezzijiet tal-mediċini bil-problema qal tiggrava meta jkun hawn mediċini out of stock. Il-kap Nazzjonalista qal li l-legat ta' Robert Abela u li hawn 90,000 persuna f'riskju ta' faqar, 3,000 persuna jgħixu f'garaxxijiet u 400 persuna jorqdu barra. Qal li l-mudell ekonomiku ta' dan il-Gvern sarraf fl-ġab eluf ta' nies minn barra mingħajr ma investa fl-infrastruttura. Grech semma l-proposti tal-Partit Nazzjonalista biex tkun miġġielda l-għoli tal-ħajja, fosthom it-tneħħija tat-taxxa fuq kull żieda li tingħata fil-pagi u l-pensjonijiet, krediti ta' taxxa l min iħaddem, ħolqien ta' fond nazzjonali li jgħin fl-importazzjoni u l-esportazzjoni. Qablu magħna il-UHM, qablu magħna anki il-Malt Employers, qablu magħna wkoll iċ-Chamber, qablu magħna wkoll iċ-Chamber, qablu magħna wkoll l-SMEs. Evidenti, Sur President, evidenti. Kif qablu magħna wkoll li hawn bżonn ta' tibdil fil-mudell ekonomiku. Temm jgħid li wieħed li dak li ma jimplementax il-Gvern biex jindirizza l-għoli tal-ħajja jimplementah Partit Nazzjonalista fl-ewwel sena tiegħu fil-Gvern.